3,300 student post-sekundarju se jgawdu minn internet bxejn għal sena sħiħa b'investiment ta' aktar minn miljon euro. Dan hekk ifatti nis-sena konsekuttiva tnediet skema li se tkun qed tara li l-istess studenti jirċivu voucher ta' 300 euro li jsarraf f'internet bxejn. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Schembri spjega kif din il-ġimgħa stess l-istudenti se jkunu qed jirċivu email bil-voucher. L-imma voucher jista' jissarraf minn nhar it-tnejn li ġej sal-15 tal-Lulju. Spiega li dan seta' jkun possibbli grazzi għal Mimkoll kif ukoll kumpaniji tat-telekomunikazzjoni biex b'hekk fuq medda ta' sentejn aktar minn 6,000 student gawdew minn din il-miżura li se tkompli tnaqqas il-piż minn fuq l-istudenti. L-lum it-teknoloġija nafu li hija parti mill-ħajja tagħna ta' kuljum u allura anke jkun hemm xkil żgħir irridu naraw li kemm jista' jkun nagħtu l-għodda neċessarja dawn l-istudenti f'dan il-każ qed intuhom sena ta' internet b'xej sabiex inkomplu ngħinuhom komplu javvanzaw, ħalli nkomplu naqdu u navvanzaw b'dik li ngħidula għall-ekonomija b'mod ġenerali. Dal-pajjiż kemm jista' jkun qed imorru l-ekonomija diġitali u ovvjament l-internet allura bla dubju ta' xejn huwa mezz importanti huwa għodda importanti ħafna f'dak kollu li nagħmlu, mhux biss mill-aspett ta' kif naħdmu iżma mill-aspett kif ngħixu u nistudjaw. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima għal kif din il-miżura hija turija ċara ta' kif sena wara l-oħra dan il-Gvern baqa' jinvesti fil-qasam edukattiv. Dan sabiex ikun ta' spalla għall-istudenti fil-mixja tagħhom edukattiva. Qegħdin naraw ukoll realtà ġdida fejn illum il-ġurnata għandek numru ta' pjattaformi online illi qegħdin jaħdmu allura dan huwa inċentiv ieħor sabiex l-istudenti madwar Malta u għawdex kollu jkunu jista' jibbenefikaw propju fid-dħul tagħhom l-edukazzjoni post sekondarja u allura nkunu qed nassiguraw illi nagħtu l-għodda kollha neċessarji lill-istess studenti sabiex jilħqu l-għanijiet tagħhom li fl-aħħar tal-ġurnata huma daw li bħala pajjiż dejjem ninkoraġġixxu sabiex l-istudenti tagħna jkunu jistgħu jiksbu riżultati importanti. Bradley Dabono, l-President tal-Kunsill Studenti MKA, spjega kif dan l-investiment qed iservi ta' għajnuna kbira għall-istudenti, speċjalment fi żmien ta' sfidi akademiċi. Kun qed itaffim il-piż kemm tal-istudenti kif ukoll tal-familjari tagħhom, speċjalment konsidering li għadni din f'pandemija u kien hemm diversi studenti li kienu qed jagħmlu lectures tagħhom virtwali, sabiex dawn il-lectures kienu jistgħu jseħħu l-istudenti kollu bżonn servizz ta' internet li huwa b'saħħtu sabiex ikun jista' jipparteċipa. Għalhekk huwa investiment li ħajħalli l-frott diġà ħalla u se jkompli tiħalli sabiex iktar studenti jkun jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom fil-post sekondarja piece inqas minn fuq darhom.